Għalfej tlaqt mill-PBS inti? Dik ir-raġuni li qed. Li hija? Li hija illi kienet diffiċli illi naħdem fil-libertà. Ħadimt dejjem fil-libertà. Qatt ma ċedejt għal xi ħaġa, però kienet diffiċli. Kienet saret stressanti. Għaliex kienet kont inħoss illi fl-istazzjon ma hemmx ix-xewqa illi l-ewwel inkunu lejali lejn in-nies. Mhux minn kulħadd. Mhux minn kulħadd. U dik kienet tinkwetani ħafna. U jiena l-biża' tiegħi kien li nitilfu l-lealtà lejn in-nies. Mhux biex nidher sabiħ man-nies qed ngħidha di, imma kif qedlek l-ewwel, il-ġurnaliżmu jsir għan-nies. U meta nibda naħseb illi hemm persuni fil-ġurnaliżmu li qegħdin jippruvaw jagħmlu xi ħaġa biex jgħinu lill-poter politiku flok jgħinu lin-nies, itini panic attack. Having said this, jien mhux qed ngħid illi l-politiċi għandna naħduha kontrihom qatt-tabla ħabele, mhux qed ngħid li m'għandniex intuhom ċans jitkellmu jew nisimgħu x'inhuma jgħidu jew nirrapportaw il-press conferences u l-miżuri jagħmlu, assolutament. Anzi għandna nirrispettaw l-uffiċċju tagħhom għax l-uffiċċju tagħhom huwa dawn qed jagħmlu biċċa xogħol kbira sekux tajba jew le importanti ma kbira għal pajjiż u għandna nirrispettaw ġifieri għalhekk waqt l-intervisti nuri ċertu rispett lejn l-uffiċċju aktar milli lejn il-politiku għax jiena nirrispetta l-uffiċċju li qiegħed fih li huwa diffiċli illi mhux faċli li jiena m'iniex kapaċi nkun fih. Allura nirrispetta dak l-uffiċċju. Imma ninkwieta imbagħad meta dak ir-rispett isir kif qed inti l-ewwel qisu speċi ejja ħanaraw se nagħmlu biex ngħinuh. Le. Għax il-lealtà tiegħi mhix lejh. Sorry. Jil-lealtà tiegħi lejn nies. Ġifieri tajt li ġejt f'punt fej ma stajt kienu qed jippruvaw jipperswaduk biex ma tibqax lejali lejn l-udjenza lejn nies? Kont inħossa.